Trabbejna ġol kampanja, is-Siġġiewi fih kampanja sabiħa ħafna. Inħossni x-xurtjata li trabbejt fraħal u għadni noqgħod is-Siġġiewi. Ċelebrazzjoni tas-sempliċità. Dedika lil mama tiegħi li mietet fis-26 ta' Lulju tal-2012. Ma ħajtek kienet ċelebrazzjoni waħda tas-sempliċità. Qatt ma rajtek titħabbeb mal-komplikazzjonijiet superfiċjali li tant nies jedew bihom. U hekk kien il-passaġġ tiegħek għall-eternità. Kwiet, bla, mirfud blozza ta' minħabbejt frabta li ma tintemx. Il-familja tiegħi ma kienitx familja kbira għaliex għall-mamma u l-papa u jiena u hija. Aħwa tnejn aħna. Meta konna żgħar aħna illum jien ġifieri ta' wara l-gwerra, allura dak iż-żmien ma kienx hawn televiżjoni u hekk. U aħna konna ingawdu ħafna il-bejt tad-dar fejn konna noqogħdu. U il-papa kien jagħmlilna tajra u tajr u ntellawhom u noqogħdu nibatulhom litri. Kienet tkun esperjenza veru sabiħa. Infatti, probabbli il-poeżija lil Qamar Kwinta, illi hija waħda mill-poeżiji li veru hija l-qalbi, probabbli ġiet għax min jaf kemm jiena u hija meta konna żgħar konna nkunu ħafna fuq il-bejt, anke flaxijiet konna qattaw ħafna ħin fuq il-bejt, kellna l-bankijiet u anke ġieli kienu jifurxulna fl-art u noqogħdu nħarsu lejn l-istilel u lejn il-qamar. Jiena qrajt ħafna f'ħajti, ħafna. Periodi differenti. Per eżempju, kien hemm periodi rajt ħafna l-Franċiżi, Camus, Balzac u oħrajn. Kien hemm periodi rajt il-Tolstoj, il-Dostojevski, Russi, periodi rajt jiena ovvja Charles Dickens jogħġobni ħafna, rajt ħafna. Kien hemm perjodu rajt ta' Thomas Hardy kollha. Għalkemm xi influenzi jista' jkun hemm, jiena nemmen li meta inti qed tikteb, mela bħal meta qed tikteb poeżija fil-każ tiegħi, ġietni isni berqa. Hemm xi ħaġa li laqtitni lili fl-ambjent ta' madwari jew fija illi jiena ġejt isni kważi forza biex nikteb. Inti tkun mhux xi qrajt taħt ieħor. Anzi jiena nemmen illi ma jkunx veru xogħol oriġinali, jintilef il-valur tax-xogħol. Kemm fil-binja tal-istorja, għax il-binja tal-istorja tkun ħloqta inti, u kemm kif se jiżvolġu l-karattri. Nemmen ukoll ħafna jien fil-qawwa tal-kelma. Il-kelma mitkellma hija qawwija mal-kelma miktuba tanti qawwija għax mhux biss għall-ġenerazzjoni tiegħek, imma aħna mmutu, il-kittiba jmutu u l-kodba li tikteb se jibqgħu jinqraw. Bejn ħaltejn, qima lejn it-teknoloġija b'imħabba n-natura. Din il-poeżija qiegħda nindirizza t-teknoloġija f'moħħi l-qawwa tan-natura. Sħajjiltek f'mostru tistor is-seb tal-qawwa. Battek, fid-dalma il-lewn murmi tat-teddid ħammeġ kull weda mlisna. Dmuħ in-natura mhux konservattiva, saħħaħ li femti, imneżża minn xejriet maġla. Ħarist fl-għabex, taħila rajtek, tnewwel tal-fiżiku serħim wiegħed, lil moħħ il-ħajr, fin-nisġa għar-riflessjoni. Stmajtek mill-ġdid, tħakt ħanżeblaħ femtinejja, wiċċ in-natura sfigurat għajjibni. Il-ħajja fix-xjenza tiegħi, biex ngħidlek ħanajdilha l-ħajja akademika fix-xjenza, bdiet ukoll taħt żgħira għaliex meta kont is-sekondarja kont inħobb ħafna is-suġġetti tax-xjenza. Jiena kelli physics, chemistry u biology u veru kont nieħu pjaċir nistudjahom, immur tajjeb ħafna fl-eżamijiet. Imbagħad niftakarni meta kont l-università ġie f'idejja il-ktieb ta' James Watson, The Double Helix.
James Watson wieħed mix-xjenzjati li sabu kif inhi dil-molekula tad-DNA u kienet infatti l-ktieb huwa pjuttost autobiografiku tiegħu u jiena affaxxinani dal-ktieb. U minn meta rajt dal-ktieb jiena bdejt ninnamra mal-ġenetika. Fi żmieni ma kienx ikonna ħafna studju tal-ġenetika għax kien għadu pjuttost imma mbagħad jiena kont mort barra, kont għamilt 2 sentejn Milan, speċjalizzajt propju fil-ġenetika applikata. Sadattant fit-tmeninijiet beda diħ l-interess qawwi iktar il-ġewwa fuq il-molekuli tad-DNA u l-RNA. U jiena affaxxinani. U l-PhD tiegħi li ħadd tal-Ingilterra kienet propja fuq il-bioloġija molekulari u il-bioteknoloġija. Meta mbagħad għax l-ewwel dejt nagħllem, l-ewwel spiżjara u mbagħad għamilt xi perjodu nagħllem qabel ma komplejt nistudja l-ġenetika barra, ġieli kont nagħllem it-tlieta fl-istess physics, chemistry u biology. Kelli ħafna sillabi u ma kontx niddejja għax kienu suġġetti li veru nħobbhom. Kemm ix-xjenza u kemm il-letteratura huma prodott tal-kreattività tal-bniedem, tal-moħħ tal-bniedem. Ix-xjentist irid joħlom, iridu jiġuh l-idejat. Allura il-veru xjentist jista' jkun bla ma jaf, imma il-veru xjentist ikun ħolom qabel, ħaseb qabel, ġie ispirat qabel bl-affarijiet u jkun artist. Jiġifieri ma narhomx konfliġġenti kemm il-kitba tax-xjenza u kemm il-kitba tal-letteratura. Għalkemm huma differenti, jirrikjedu ħafna ħin, ħafna impenn, ħafna moħħok hemm tiffoka u taf x'qed tagħmel. Però nieħu gost ngħid jiena napprezza ħafna meta tieħu award bħal każ tal-Lifetime Achievement Award li ħadd mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Però jiena nħoss li il-premju kbir l-ikbar premju li ħadd kien max-xogħol, mal-medda tax-xogħol. Meta kont qed naħdem fil-laboratorju, kont qed nieħu gost, kont qed niffoka, tagħmel sakrifiċċji, kollok problemi, imma kont qed nieħu gost. U l-istess fil-kitba. Fil-kitba kemm tal-romanzi u kemm tal-poeżiji, jiena ħassejt illi ġejt premjata waqt li kont qed nagħmel ix-xogħol li jirrikjedi sakrifiċċju u ħin, imma kont qed nagħmlu bil-qalb. Solitudni. Naf x'inhi s-solitudni u s-solitudni tiegħi m'għadix tbeżżani għax fiha nara l-oħrajn kollha fis-solitudni tagħhom. U l-koll flimkien nibnu katina twila daqs iż-żmien u jekk irridu daqsu mirfuda fil-ġejjieni. Ma kemm sħiħa l-għaqda li torbot bla ma tjassar u tifdi l-ħoloq ħajja midmuma bil-preżent. Ir-romanzi ikunu ġraw episodji fil-ħajja li lilek ikunu laqtuk ħafna issa bil-mod pożittiv u kemm mod negattiv. Jiġifieri meta tkun qed tikteb romanz u jkun veru qed demanding u ir-romanzi li ktibtien li ħan nidħol fil-karattri, mal-istorja, psikoloġija, kif jirreaġixxu għall-ambjenti differenti, l-istess karattru, kif se jirreaġixxi għall-ambjent f'ambjent differenti. Infatti konġili wasalt fi stat, nista' ngħid anke da fiż-żifna tal-ibliet, illi tant ikunu ħadu l-ħajja, illi kultant tħossom ishom nies qed jgħixu. Forsi xi l-iktar poeżiji li deru pożittivi, setgħu kienu momenti li jiena kelli momenti negattivi u provajt nelibhom billi iktar inkun pożittiva fil-kitba tiegħi. U kultant anke fil-kitba tar-romanz, il-karattri meta konna żgħar u naqraw l-istejjel ta' żgħar, dejjem ħanajda bl-Ingliż they lived happily ever after. Issa nafu li fil-ħajja l-affarijiet mhux dejjem imorru kif nixtiequ. U allura l-istess fil-kitba tar-romanz, kultant jieħdu żvolta illi forsi il-qarrej ikun qed jistenna mod ieħor. Jiena niftakar darba kont mistiedna kienu grupp ta' sixth formers u għamlu li ħafna domandi interessanti, veru ħadna gost u jiena veru ħadd gost kemm daħlu fil-profond tal-ktieb.
Uħim minnhom għamet waħda kważi brabja, u qalt li semmit li bismu, ħalli ma nsemmiħx issa ħalli ma natix, ma nkunx nista' qed ngħid seġi, qalt li it-tali, għaliex qtiltu bekk qalt li, għaliex miet? Għax fir-romanz jispiċċa it-tali miet. Qalt li għaliex hekk brabja. U dak il-ħin ġabitni f'pożizzjoni għas kont naf weġiba, jien stess bqajt inħares lejha. Imbagħad qatt naħseb li għattila ħanajlek għattila kultant. Kif qed ngħid il-karattri ikunu isu qed jieħdu huma imexxu u inti tkun isek qed tosservhom ishom dik it-triq isu ġara li ġara fil-ħajja wkoll jekk jiġri fir-realtà tal-ħajja. L-affarijiet ġieli jispiċċaw tajjeb, ġieli jispiċċaw inqas tajjeb, ġieli jispiċċaw sfortunatament ħażin. Jiġifieri u fil-kitba tirrifletti dak li qed jiġri fil-ħajja. Għalkemm jiena nipprova ġenwinament inkun pożittiva kemm jista' jkun. Fil-ħolma mibjuwa provajt niddistingwi id-differenza bejn il-ħin u żmien u kif jistgħu jinfluwenzaw il-bniedem. Il-Malti jippermettilek. Il-Malti nużaw dawn iż-żewġ termini. Jekk niġu għall-Ingliż, kultant ma tantxu faċli aħna ngħidu time u time għandek it-time li jista' jkun iż-żmien biex ngħidlek anke żmien etern, u mbagħad għandek it-time li huwa l-ħin. Ġifieri hemmhekk ukoll huwa fattur kemm il-Malti jista' jippermettilek tiżvolġi. Il-ħolma mibjuwa, l-isem oriġinali tiegħu kien lilin mill-ħin, għax hemmhekk kif qed ngħid it-tema tal-ħin u kif jaffettwa l-imħabba, kif jaffettwa kif ngħixu, kif nirreaġixxu. Il-ħin u żmien. Allura jien xtaqt il-ktieb kien jismu lilin mill-ħin. Però assolutament il-pubblikatur moġbux dan it-titlu. Sajt nuża wkoll u toqgħodlu ħafna il-ħolma mibjuwa. L-isem issa jogħġobni ħafna. Però żammejt l-isem lilin mill-ħin, infatti fil-ħolma mibjuwa hemm poeżija qasira ħafna li jisimha lilin mill-ħin. U dina tajtek fil-ġilja bla razan, għad-daħla fil-ħin, ir-rebbieħ tellif. Ma hemm tellif rebbieħ, għax aħna knieħdu l-preżent, ħafna minna insibu ruħna niġru mal-ħin. Jiena nkun nixtieq pereżempju ngħid ara naqra l-ħajja sabiħa, nistgħu iktar ingawduha, naqra iktar bil-kalma, iktar ikonna ħin napprezzaw l-affarijiet ta' madwarna, napprezzaw aktar il-familja. Il-ħajt tas-sejjieħ inħares leh u jarġa' jfetx qudiemi il-bidwi makkes milwi taħt iż-żmien. Jinseċ u jdom bil-laqx li kien ġie mwarrab il-ħajt li jifred ġidu minn tal-fliem. Inħares leh u nilmaħ lejjaq ċkejkna, igawdu l-ken, jistrieħu qalb l-win li jirqom fih ir-raba għammielu saqwi, f'sakra ta' benna tfur ma' kullimkien. Inħares leh u ma narax il-firda illi ġimġiel juri bla waqfien. Għax mingħajr ħiel ta' soba f'kejlem ilu imbidel f'bejt arżina tal-ħolqien. L-ambjent jieħu aspett importanti fil-kotba tiegħi. Fejn jidher aktar ċar li qed nitkellem, qed jieħu pereżempju fil-kol ta' nisel wieħed, inkun qed nitkellem ħafna fejn jidħol l-ambjent tan-natura. L-ambjent jista' jieħu ħafna faċċati. Aħna ħafna drabi meta nitkellmu fuq l-ambjent nifhmu il-ġebel, nifhmu is-siġar u l-ħamrija li huma importantissimi, importanti ħafna. Però mhux dak biss, anke fil-każ tal-ambjent tan-natura, in-natura aħna qegħdin nimmanipulawha u jekk hemm roqa bil-ħdura naturali, bis-siġar, nipprovaw inġibuha isu stampa. Jiġifieri
irridu napprezzaw kultant in-natura sabiħa tiġi apprezzata fin-natural tagħha. Imma mhux hekk biss imbagħad hemm ovvja jien fil-kitba tiegħi hemm fejn dħalt fl-ambjent tal-familja, l-ambjent li se jkun l-ambjent fuq ix-xogħol. Aħna nistgħu ma nqogħdux attenti tista' tavvelenaħ l-ambjent tal-familja, tista' tavvelenaħ l-ambjent ta' fuq ix-xogħol. Jiġifieri dana kollu importanti li napprezzaw l-ambjent fejn ikunu u nkunu pożittivi u nibżgħu għall-ambjent li jkunu fih. Jiena nemmen ħafna fl-emanċipazzjoni tal-mara. U jiena konti fortunata li l-papa tiegħi kellu moħħ progressiv ħafna u qatt ma tani inferiority complex li jiena mara. Kien dejjem jgħidli bqa' studja fejn trid, li dejjem issibni intik is-support tiegħi kollu. Imma kienu jarawha xi ħaġa illi qisu dinja tas-subien u mhux tal-bniet, ċertu livell ta' professjonijiet, dik issa grazzja tal-Alla ħriġna ħafna minnha. Imma jiena naħseb illi jekk xi ħadd tisaqsini direttament, imminti taħseb li l-mara emanċipata? Tassew? Jiena nħossni imbarazzata iwieġeb u ngħid iva il-mara emanċipata, għax biex inkun onesta, inħoss li l-mara tbaqala ħafna xitterraq biex tkun emanċipata. Il-familja importanti ħafna u jiena nemmen ħafna fil-familja. Jiġifieri ma naqbilx illi l-familja tingħata it-tieni u t-tielet post għax il-familja it-trobbija tal-ulied fija commitment kbir, il-professjoni fija commitment kbir. Mela allura tiġi d-domanda, mela allura l-mara. Kif tista' tidħol f'ċertu professjonijiet li fihom infushom jirrekjedu ħafna u fl-istess ħin tieħu ħsieb il-familja. Jiġifieri jiena nemmen ħafna li biex il-mara tkun emanċipata tas-sew, is-soċjetà tkun emanċipata u s-soċjetà tkun emanċipata billi il-mara u r-raġel jaqsmu flimkien, jimxu id fit, imexxu u jgħinu l-karriri ta' xulxin, jagħtu kontribut fil-familja, mhux dejjem faċli da li qed ngħid. Mhux dejjem faċli għaliex kultant il-familja tirrekjedi ħafna attenzjoni, jista' jkun illi daqqa jista' jtija r-raġel u daqqa tista' tija l-mara. Imma importanti li jridu jintlaħqu daw il-kompromessi. Inkella il-mara ħanibqgħu nippretendu ħafna li ħafna nisa jidħlu fil-politika. Nippretendu li ħafna nisa jaqbdu karrieri professjonali li huma demanding ħafna. U nibdew ngħidu noħorġu diżillużi li da ma sarx. Għamilni l-ambjent il-mara tista' timxi hekk, tista' jew inkella jkollha taqbad professjoni twarrab il-familja jew biex tieħu ħsieb il-familja ma tistax tieħu professjoni. Jiena kemm fil-letteratura kif ukoll fix-xjenza li huma l-qalbi ħafna ma nimmaġinax li l-nifsi li se ninqata' u ngħid dik iktar ma nagħmilix u dik iktar ma nagħmilix. Ovvja issa il-professjoni tiegħi fil-karriera issa rtirajt, għalkemm ma rtirajtx mix-xjenza. Għadni ħafna f'kuntatt speċjalment ma' barra fuq xjenza. Imma anke il-letteratura kif tiġini opportunità li nkun poeżija mhux ħanikmanda jien, għax dik tiġini xin nara xi ħaġa li laqtitni u nikteb. Rigward il-kitba ta' romanzi jew novelli, dejjem nixtieq qatt ma ngħid jiena iwqaf, dejjem nixtieq li nista' kif insib il-ħin, dejjem nixtieq li nkompli insib l-opportunità li nikteb. Dawn huma l-qalbi ħafna, dawn huma parti tant maġunin ma' ħajti illi jien ma nistax nimmaġinani mingħajr letteratura u mingħajr xjenza. Is-siluett tiegħek. Siluett ta' siġra kbira, iswed, majestus, sieket. Fl-isfond ix-xemx tiżreġ f'għodwa sajfija. Siluett ta' ħsibijieti tqal u maġlin. Fl-isfond il-nisġa ta' ħajti, imrigba fuq iż-żmien miftum mill-istaġuni.
U f'dawn is-siluetti imsensel ma' kull liwja tagħhom, is-siluetti hekk maħbub f'moħħi.